Wasal wasa li, li nifmu li dan il-pajis mux tana izda u misluf li l-na biex nħarsuħ. Ma nistawx namlu l-ridu unħallu d-dizastru warajna. Etqali l-kap tal-Partijt Nazjonalista Bernard Gregg, waqt laqama uffiċjali ta' din l-artħelwa, bħala partim l-hidma ta' tnax il-pilastru ta' vizjoni tal partit li nji daftit wara l-ħatratijaw bħala kap tal-Partijt Nazjonalista akkumpanjat mill-kellim tal-oppozizjoni għall-pjanar sostenibli Kevin Kutajjar. Bernard Grek għall li l-Partit Nazjonalista iritjara li l-bnidem jiex san. u għalek li għannan komplu ni il-ġawar li għandu l-pajis. Il-kap tal-Partit Nazjonalista appella għal konsens dwar kwistjonijiet bħal ambjent u l pjanar sostenibli. Dan fil-wat li naraw li ma jkunxem ezaġerazzjonijiet li għall li mumiex aċċetta bli. Bernard Gregg tenna li l-partijt immexxi minnu irid jippreżenta pjan fit-tul li għamel sens u li ma jkoprix biss ħames snin iżda saħan 20 jew 30 sena. Min naħa il-President Eżekuttiv ta' din l-art ħelwa Elix Torpiano l organizzazzjoni għanda diversi punti ta' tħassib dwar il-politika li qed titħaddem, partikolarment bil-kultura ta' żvilupp mingħajr il ebda rida tajba. Fil-waqt li għalli hemm ta' mekkaniżmu xieraq għall-pjanar sostenibbli U tenna li decizjonijiet u stajba u ma' importanti ħafna. Kif dan il kuntest li l impenn tal-kap tal-Partit Nazjonalista li b'din il-laqa u seta maħjar aħjar il-vizjoni tal-Partit għal-Prezent u l-Futur ta' pajizna?